Inħallu qalbna miftuħa għal kulħadd bħalma għamel San Publiu, il-qalb ħelwa mhix qalb dajfa imma qalb li taf taħfer, tader u tħen. Dan kien il-messaġġ li wassal l-Arċisqof Charles Scicluna fil-pontifikal fil-festa ta' San Publiu fil-Furjana. Waqt l-omelija Monsinjur Scicluna tkellem fuq l-importanza ta' pajjiżna u li kien San Publiu li propju laqa lil San Pawl f'Malta u lil dawk li kienu miegħu fil-ġifem, ġrajja li ġabet barka kbira f'pajjiżna. Huwa saħaq li San Publiu fetaħ il-bib tas-saħħa ta' vera u tal-fidi lil poplu Malti bid-don tal-fejqan. Hawnhekk Monsinjur Scicluna fakkar li kien propju San Pawl li fejja lil missier San Publiu. Monsinjur Charles Scicluna qal li għandna nirringrazzjaw lil Alla li għallimna kif tkun tassew wilt den ta' Malta bil-ħlewwa u bl-akkoljenza. Huwa qal li tkun xi ħaġa ferm sabiħa li aħna ngħixu wkoll it-tifsira sabiħa tal-isem ta' pajjiżna, art li tilqak u art ħelwa. Preżenti għal dan il-pontifikal kien hemm l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech akkumpanjat mis-Sinjura Anne-Marie Grech, kif ukoll deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. Kif inhi tradizzjoni wara l-qudiesa tal-festa il-mistednin distinti għattaw ftit tal-ħin f'din il-lokalità fejn kellhom l-okkażjoni jintaqgħu ma' daw kollha involuti fl-organizzazzjoni ta' din il-festa ta' San Publiu. Aktar tard sar il-marx tradizzjonali bil-programm kompla fil-għaxija bil-purċissjoni mat-toroq tal-lokalità li ġew imżejna b'barmar mill-isbaħ għal din l-okkażjoni.